Id-Dar tal-Providenza torganizza mixja ta' 150 kilometru madwar il-kosta Maltija biex jinġabru fondi li se jmorru għat-tisħiħ tal-istess dar. Il-mixja li qed tiġi organizzata wkoll mill-għaqda Trailmakers se ssir bejn it-23 u l-24 ta' Marzu li ġej bil-lejl u binar. Il-mixja tibda fis-7 ta' filgħodu mill-parkeġġ tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi u tispiċċa fl-istess post il-ħadd fil-5 ta' wara nofsinhar. Giovanni Camilleri, il-fundatur ta' Trailmakers, spjega li kulħadd jista' jieħu sehem fil-mixja mifruxa fuq jumejn. Se jkunna dawk in-nies li huma ta' Trailmakers illi fejn ikun hemm il-gruppi huma se jkunu responsabbli li hekk inqala xi ħaġa jew joffru l-first aid jew nkella jċemplu għall-għajnuna. Il-pubbliku jkun jista' jingħaqad mal-mixja f'kull ħin li jkun komdu għalih u mhux bil-fors jimxi l-150 kilometru kollha. Camilleri qal ukoll li l-organizzaturi ma mponew ebda limitu ta' parteċipanti fil-mixja. Dennis Borch mill-għaqda spjega li min ma jixtieqx jipparteċipa fil-mixja xorta jista' jagħti donazzjoni. Jista' jagħmel dan billi jżur il-Facebook page kemm tad-Dar tal-Providenza kif ukoll ta' Trailmakers, hemmhekk hemm l-event, hemmhekk isib il-links fejn hu jista' jagħti id-donazzjoni tiegħu. Faċilment għandu ħafna links ta' bank differenti u hemmhekk jista' jpoġġi donazzjonijiet grazzi mill-qudiem lil kulħadd li ħajati din id-donazzjoni. Kull min jimxi 20 kilometru jew iżjed jingħata medalja tal-bronz, filwaqt li dawk li jimxu l-150 kilometru kollha jingħataw medalja tal-fidda. Father Martin Mikallef, id-direttur tad-Dar tal-Providenza, spjega li l-fondi miġbura se jissaħħu u jtejbu s-servizzi li jingħataw fid-dar ewlenija u fl-4 tad-djar fil-komunità li diġà għandhom. L-għan huwa wkoll li tinbena dar oħra għal dawn is-servizzi fl-inħawi tal-Balluta. Nittamaw li niġbru somma sostanzjali minn din l-attività li qed jorganizzaw Trailmakers u dawn il-flus se jmorru biex inkomplu noffru servizz residenzjali individwalizzat għal persuni li jgħixu fid-djar tagħna. Bħalissa għandna 115 persuna li jgħixu fid-djar differenti tagħna u iktar ma jkollna fondi, iktar nistgħu noffru servizz mill-aqwa lil dawn il-persuni. Kull min huwa interessat jista' japplika online sal-ħadd 17 ta' Marzu illi ġej. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq Għan permezz ta' Għan Play.